Wara li Ġesu kien għamel ġurnata jippritka, sar fil-għaxija u lid-dixxipli tiegħu għalilhom ejjew immorru n-naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilea. U ġew fid-dgħajsa u bdew isalpaw il-barra u kien hemm xi dgħajjes oħra magħhom. U Ġesu evidentament għajjien wara ġurnata xogħol sab imħadda u raqgħet fuqha fil-poppa tad-dgħajsa. Sa dan it-tant għamet maltempata kbira. Ir-riħ jonfoħ, il-mewġ bida jola, id-dalma tal-lejl. U dawn id-dixxipli li ma kinux xi nies li qatt ma kienu raw ftit maltemp, ta' dawn kienu sajjieda. Uħut minnhom għall-inqas bdew jibżgħu. Infatti il-maltemp kien daqshekk kbir u l-ilma kien beda diġà dieħel fid-dgħajsa u kienu jafu li se jerqu. Naturalment f'ċirkostanza bħal din tama waħda kellhom. Marru u qajmu lil Ġesu. Ma jimpurtakx qalulu li aħna se nintilfu. U Ġesu qam. U ma ndirizzax lilhom, imma indirizza lir-riħ u lill-baħar. U ċanfarhom u qalilhom isktu. U r-riħ qiegħda u l-baħar ikkalma. U waqgħet kalma kbira. Ġesu mbagħad kellhom lil-dixxipli jgħidilhom għaliex intom hekk imbeżżin? Għaliex intom hekk imbeżżejn? Għaliex m'għandkomx fidi? Għaliex intom imbeżżajn? Marku jgħidilna u beżgħu wisq u qalu lil xulxin, xi bniedem hu dan biex ir-riħ u l-baħar stess jobduh? L-ewwel kienu qegħdin jibżgħu mill-baħar. Kienu qegħdin jibżgħu mir-riħ, kienu qegħdin jibżgħu li ħajtilfu ħajjithom. Imma wara li Ġesu għamel dak il-miraklu, issa qegħdin jibżgħu minnu. U jistaqsu, xi bniedem hu dan illi għandu s-seta' fuq in-natura, fuq il-forzi tan-natura, fuq ir-riħ, fuq il-baħar. U llum waqt li qegħdin niċċelebraw l-ikla tal-mulej, qegħdin fil-preżenza ta' dak illi mhux biss miet imma li qam mill-mewt. Fil-preżenza ta' dak li qal jien għandi s-seta li nagħti ħajti u għandi s-seta noħodha. Aħna qegħdin fil-preżenza ta' dak li għandu s-seta mhux biss fuq in-natura imma saħansitra fuq il-mewt. U tajjeb li nagħmlu l-mistoqsija li jagħmlu d-dixxipli u nistaqsu xi bniedem hu dan li mhux biss in-natura tobdih imma li għandu seta saħansitra fuq il-mewt u bil-grazzja tal-Alla aħna weġibnija dik il-mistoqsija, le? Aħna nemmnu li Ġesu ta' Nażaret huwa ħadd ħlief l-iben etern ta' Alla. Mistoqsija waħda biss insaqsi f'dan il-mument. Jekk nemmnu li qegħdin fil-preżenza dal-għodu ta' dan il-bniedem li għandu seta' fuq il-ħolqien u fuq il-mewt. Ġo qalbna hemm is-sens ta' biża' u reverenza u qima li ħassew id-dixxipli dakinhar. U minn hemm ftakar fil-preżenza ta' min qiegħed u twerwer u adorah.